F'inizjattiva mtella miż-żgħażagħ Laburisti l-Prim Ministru Robert Abela iddiskuta għadd ta' suġġetti maż-żgħażagħ li ġejjin minn kull qasam tal-ħajja u minn diversi jaqdiet. Hawnhekk il-Prim Ministru enfasizza l-bżonn li f'Malta ikun hawn l-aqwa opportunitajiet għal kulħadd u kif f'dan il-kuntest li żvela ħidma biex f'Malta jibda jsir għall-ewwel darba kors għal dawk li jaspiraw li jaħdmu bħala veterinarji. Spjega li għaddejjin taħt id-diet bell-Emcast u Università Barranija. Meta tkellimt mad-diriġenti tal-Emcast, mill-ewwel kienet ir-reazzjoni tagħhom ħanaħdmu bis-saħħa biex din ir-realtà kera ġewwa pajjiżna li biex persuna tiggradwa bħala veterinarju titmur tistudja barra l-pajjiż. Spiża għall ġenituri il-fatt illi titlaq mill-pajjiż u tagħmel numru ta' snin tgħix barra l-pajjiż. Dik ir-realtà irridu nindirizzawha u noffru soluzzjoni għaliha. Bi pjaċir magħkom inħabbar illum illi b'kollaborazzjoni sħiħa li kien hemm bejn l-Emcast u Università Barranija irnexxilna propju naslu għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-pajjiż għal se nkunu qegħdin noffru dan il-kors għal veterinarji, kors għal studenti Maltin wawċin u persuni oħrajn li jibda jsir minn ġewwa Malta stess, kienet xi ħaġa li kulħadd ħaseb l-impossibbli illi sseħħ fl-aħħar dik ir-realtà wassalnija għall-ewwel darba propju se nkunu qed noffru dan il-kors għal veterinarji prospettivi. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-inizjattiva tal-Istitut ta' Snajja fejn se jiġu konsolidati l-affarijiet f'dan is-settur u jiġi offrut taħriġ akkreditat bħala parti mill-vissjoni li l-Partit Laburista għandu fis-settur edukattiv. Hawnhekk Robert Abela tkellem u semma diversi jaqdiet studenteski dwar numru ta' temi, partikolarment l-attiviżmu taż-żgħażagħ fil-politika, l-iżvilupp sostenibbli, l-importanza li nozzu l-lingwa Maltija u s-sem ċentrali tagħhom fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Hawnhekk is-sejħa tiegħi lil kull wieħed u waħda minnkom. Irridu nibbottaw il-kwalitajiet tagħkom il-qudiem, kompla l-Prim Ministru, filwaqt li enfasizza li żgħażagħ li l-kwalitajiet tagħhom għandhom sem integrali fit-tfassil tal-politika. Dr. Abela qal li dan kollu jeħodna għat-8 ta' Ġunju li ġej fejn il-messaġġ li se jkun qiegħed jintbagħat dakinhar huwa li mhux noqogħdu d-dar u tirrenja l-apatija, iżda li noħorġu nivvutaw għal min iġib fuq quddiem nett il-bidliet soċjali u ekonomiċi fuq livell nazzjonali u Ewropej. Din id-diskussjoni se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjon 1 nhar il-Ħadd li ġej fis-sagħtejn ta' wara nofsinhar.